Id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi investa l fuq minn €9 miljun f'inġenji ġodda biex il-ħidma tad-Dipartiment issir dejjem iktar sostenibbli, sigura u effiċjenti. Dan bħala parti minn pjan sabiex jiġu mibdula l-vetturi u l-inġenji l-aktar qodma u li jagħtu diffikultajiet waqt ix-xogħlijiet. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia waqt żjara li għamel fil-garaxx tal-Gvern f'Kordin. Id-Dipartiment investa f'5 trakkijiet ġodda ta' 16 tunnellata l-wieħed li se jintużaw għal ġar ta' materjal tal-kostruzzjoni u merkanzija oħra, 4 karrijiet ta' 3 tunnellati u nofs biex jintużaw għal ġar ta' inġenji żgħar u 2 rombli ta' 2 tunnellati li se jintużaw għal xogħol ta' manutenzjoni ta' toroq. Barra minn hekk sar investiment ukoll f'2 mini excavators ta' 4 tunnellati li se jintużaw għal xogħol ta' tħaffir li mistennija jaslu f'pajjiżna f'Mejju li ġej. L-inġenji kollha huma magħmra bl-aħħar teknoloġija u b'ċertifikat ta' konformità mad-direttivi Ewropej. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi Stephen Bonello qal li l-introduzzjoni ta' dawn il-vetturi mal-flotta esistenti sertejn lil ħaddiema biex iwettqu dmirijiethom b'iktar effiċjenza u effettività. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Omar Farrugia sostna li parti mill-inġenji u l-vetturi li jintużaw fix-xogħlijiet ilhom jintużaw għal numru ta' snin. Kawża ta' hekk il-ħsarat fuqhom ikunu spissi u barra li dawn jiswew il-flus itelfu wkoll andament u l-pjan tax-xogħlijiet. Għaldaqstant huwa tenna li dan l-investiment kien bżonn ferm u barra li se jġib miegħu bidla pożittiva fil-ħidma ta' kuljum tal-ħaddiema se jiżgura aktar effiċjenza fit-tlestija tal-proġetti. Permezz tal-investiment il-ħaddiema tagħna tal-Public Works se jkunu din jaħdmu b'inġenji ta' kwalità ogħla, iktar siguri u binqas sejjes u effetti ambjentali. Dan l-investiment kien bżonn immens u barra li se jġib miegħu bidla pożittiva fil-ħidma ta' kuljum tal-ħaddiema tagħna se jiżgura aktar effiċjenza fit-tlestija tal-proġetti.